Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Inselmilkom u nilqakom għat-12 l-episodju. F'episodju 11, Censu Barbara u s-Sinjura Bettina kienu bimħatra bejnietom min jasal l-ewwel Pariġi u jarraf lil Napoljun illi twemmin f'dak li kien qiegħed ixerred fl-Ewropa, issa daħal sewwa Malta u l-biċċa l-kbira kienu qegħdin jistennew il-miġja tiegħu fil-gżira biex iwarrab il-kavallieri u l-ħakma taqa' fideh. Is-Sinjura Bettina saħħilha tirkeb diligenza għal Pariġi fil-waqt li Censu Barbara flimkien ma' xi erba' rekkieba erħewla fuq id-dar taż-żiemel għax darilhom li hekk jaslu aktar malajr. Iżda fit-triq Censu Barbara u sħabu iltaqgħu ma' diligenza oħra illi kienet imdawra b'sitt ħallilin b'wiċċhom mammat biċċa ċaruta sewda u jxejru u jisparaw il-pistoli. Barbara mal-intabaħ li kienu ħallilin ma taħx id-demm jibqa' sejjer fi triqtu għalhekk daħal bruħu b'ġismu biex jagħti l-għajnuna. U seħħlu. Ix-xorti riedet li fid-diligenza kien hemm oħt Napoljun, Marja Karolina, mara imżejna bi ġmiel li ma bħalu hekk illi Barbara issaħħar fuq ġmiela. Mal-intabaħ minn kienet Barbara sab ix-xoqqa f'moxta u ma telaqiex minn taħt għajnejh id-diligenza sa mara tasal fil-palazz f'Milan. Marja Karolina lil Barbara naqqatu mal-ġeneral kbir Franċiż Joachim Murat. Wara li saru jafu l-għan tal-miġja tiegħu f'Milan, dawn offrewlu illi jmur magħhom Pariġi fejn huma stess kienu lesti li laqqawh wiċċ imwiċċ ma' Napoljun. Is-Sinjura Bettina li kienet magħrufa sew f'Pariġi meta waslet ma kinitx f'qagħda li tidher quddiem Napoljun għax bil-vjaġġ fuq id-diligenza waslet għajjena midbula u mkissra. Iżda malajr sabet min jieħu ħsieb id-dera tagħha. Napoljun dak iż-żmien kien moħħu li jinvadi l-Ingilterra, imma l-ġid li seta' jikseb mill-Eġittu għamih, mhux biss imma derlu illi mill-Eġittu seta' jaqbeż fuq l-Indja l-art tad-deb u tal-lavorju. U bil-ġid li jikseb minn hemm ħadd ma jkun jista' għalih. Imma biex isaħħlu dan kollu, Malta kienet taħtieġa kbira u għalhekk Napoljun dawwar ħarstu fuq din il-gżira. Malli dawk ta' direttorju semgħu li s-Sinjura Bettina kienet waslet bl-aħbarijiet ta' Malta, laqgħuha bil-ferħ isa kienet il-ħabbar tar-rebħa u saħansitra Giuseppina Beharni, il-maħbuba ta' Napoljun, stednita għal festa kbira illi kienet qiegħda tħejji fil-palazz ta' Tuileries. Il-festi fit-Tuileries kienu xhieda tal-ħajja mħeġġa li kien nissen Napoljun wara l-ħerba tar-Revoluzzjoni u xhieda tal-għana ġiet u fuħrija illi dak il-ġeneral kbir kien seddaq bihom lil Franza. Dawk il-festi kienu jlaqqgħu flimkien nies monija b'ferħ jew waqal, ħila jew gburija, seta jew żbuħija. Kollha, irġiel u nisa kienu jinġabru b'turija ta' ferħ, tlellix u tgawdija. L-ilwien tal-ilbisi tad-dami u tad-damiġelli, d-dekolete tagħhom, it-tiżjien ta' xarhom, id-dabijiet, djamanti u tjari u jamxu l-għajnejn imsaħbin mal-uniformijiet, il-galluni, id-dekorazzjonijiet u l-medalji, ix-xwabel u l-ixpruni kienu isejnu is-swali, twal u mirja, fidet u fjuri, twapet u bliles, linef u gandlieri, kollha flimkien kienu jagħmlu dehra li taħxa, li saħħar, li tenni, li tferraħ lil dawk il-mistednin ix-xurtjati. F'nofs dik id-dehra tal-għaġeb, isa xemx illi saħħan l-imħuħ u tħeġġeġ il-qlub, kienet is-Saltan Giuseppina, dik il-mara ta' ġmiel illi m'hawnx bħalu u taħlewwa bla qies. Mimma ġemba ma kienx iċċaqlaq Napoljun. Isu satellit tagħha mimli ħrara u mħabba leħa. Festi bħal dawk ma kienux igerxu lis-Sinjura Bettina.
dik l-aristokratika Maltija li minn tfulita kienet imdorrija timraħ u tisserdaq fost il-gbarat, ballijiet, pranzi u laqat ta' festi. I marra tal-festa fit-Tulleri imwasla minn Deodat Tancred de Gratet de Dolomieu, kavallier imnazza illi kien ħalla l-ordni ta' Malta biex mar intefa' bruħu b'ġismu mal-gvern ta' Franza. Is-Sinjura Maltija daħlet fis-swali, fuq ruħha, merfuqa u sabiħa, u d-dera tagħha għajmet daqsxejn ta' ċaqliqa fost il-mistednin, bosta rġiel kienu bil-ħars u ħafna nisa bdew jitkellmu ras ma' ras. Din kienet xieda illi n-nobli Maltija kellha ħajr u ġmiel biżżejjed biex tinażel fost tlaqwa nies. Imqar kienu l-ola personaġġi u l-isbaħ dami tal-aħjar belt tad-dinja. Kellha libsa infasla mill-aqwa modista Pariġina. Kellha xara mitfur mill-aħjar koffiet tal-belt, kellha fuq rasa tjara isa kuruna ta' reġina u sidera kien imżejjem tamira deb u ħaġar prezzjuż jiswew fidwa ta' sultan. Imma mhux dawk ix-xejxi kienu jaqilgħuha minn nisa oħra u jiġbdu l-għajnejn fuqha. Kienet is-sura ta' personità, il-ġmiel ta' wiċċha, id-dija ta' għajnejha li kienu jsejnuha biġmiel illi jsaħħar. Iċ-ċittadin Deodat Dolomieu u Sinjura Bettina għaddew taħt il-ħars tal-mistednin minn sala għall-oħra u waslu fis-Sancta Sanctorum fejn Giuseppina u Napoleon kienu ishom Venere u Marte ixerdu l-grazzi u l-favuri tagħhom. ċambellan daqs ġolf li jibes kollu frenes u galluni resaq fuq Dolomieu u qallu xi ħaġa. Imbagħad ħalilu lis-Sinjura Bettina u laqqahom ma' żewġ dami ta' Giuseppina. Dawk kollhom tlellix u gburija, flew bajnejhom iż-żewġ mistednin. Donnom biex jaraw sewwa kienx jistħoqilhom jersqu lejn ix-xemx u l-qamar. Imbagħad għamlulhom sinjal biex joqorbu u ċambellan ieħor resaq żewġ passi l-qudiem u bleħen jinstema' qal: Iċ-ċittadin Deodat Tancred de Gratet de Dolomieu u Sinjura Bettina daħel minn Malta. Iċ-ċittadin Dolomieu intlewa bil-qima kollha u baxxa rasu quddiem Giuseppina. Fil-waqt illi Sinjura Bettina għamlet reverenza bl-akbar qima u bl-isbaħ manjera. Giuseppina newlet ida lil Dolomieu u tagħtu l-merħba bih. Mbagħad u resaq pass lejn il-ġemp u tenna t-tislima tiegħu quddiem Napoleon. U sakemm Giuseppina ħadet bidejn Bettina u qadet titkellem ftit magħha, Dolomieu għarraf lil Napoleon x'kienet ir-raġuni li waslet is-Sinjura Maltija bil-ħaġla f'Pariġi. Din x'ġibha hawn lil din is-Sinjura Maltija? Għandha xi aħbar dwar il-gżira ta' Malta u l-miġja tiegħek hemmhekk. Bonaparte mhux biss kien ġenju għall-gwerra, imma wkoll kien konosser tan-nisa sbieħ. Malli ra is-Sinjura tal-Baton Maltija ħass bħal tferfira ta' għena u wara dak li kien sama fuqha minn Dolomieu mett idejh it-tnejn biex ilqaħħa bil-ħrara malli resqet qudiemu u mhux biss selmilha, iżda għamlilha ħafna mistoqsijiet dwar il-ħidma tagħha u ta' sħabha f'Malta. Is-Sinjura Bettina għal dik il-laqgħa ħasset fawra ta' għena u ta' gburija titla' l rasa. Il-kliem ta' dak il-bniedem ibażza d-dinja kien idaq l-aktar ħlejju f'udnejha. Kienet mitlufa faxqa kbira għaliex kienet turi l-ġibda li kellha lejn Franza u l-qima li kienet tħoss lejn dak l-aqwa iben li qatt
kella dik in-nazzjon u fuq kollox dak liben magħruf ta' Franza kien jidher kuntent b'dik is-sinjura b'dak li kienet qiegħda twettaq għal pajjiżu. Dik il-pampaluna Maltija ħasset ruħha fis-seba' sema ttir fuq il-ġwielaħ tal-għena u l-foħrija u stħajlet li nofs id-dinja kienet taħt riġleha. Imma f'daqqa waħda instama' bħal tgeġwix fis-sala u għajnejn il-mistednin inqalgħu minn fuq is-Sinjura Bettina u nxtaħtu b'dewwa fuq 3 min-nies li kienu daħlin mill-bieb. Is-Sinjura ħarset hi wkoll u mal-ħarsa ħasset dexa qawwija u ġisimha kesaħ. Kienet dieħla Marija Karolina, oħt Napoljun, imsieħba ma' żewġ kavallieri jaxqu sala. Fuq l-lemin kella lil Ġwakkinu Murat, ġeneral erojku, fuq ix-xelluk Censu Barbara, avventurier galanti. Marija Karolina daħlet ħienja, imbisma u mferfxa qisha farfett. Marret fuq Giuseppina u bisita. Imbagħad wara li tat tislima ħafifa lis-Sinjura Maltija, daret fuq Napoljun u telqet il-sena tirrakkuntalu x'kien għadda minn għaliha f'Milan u kif dak iż-żagħżugħ Malti ħallisa mill-briganti. Żiedet ukoll tgħidlu dwar il-ħeġġa u l-ħrara illi dak il-qalbini kellu lejn il-kapijiet ta' Franza, l-aktar lejn l-għażiż huwa Napoljun. Napoljun kellu għoża kbira għal oħtu żgħira Marija Karolina li kienet tennilu qalbu bl-imġieba dejjem ferħija, bil-kliem imaġel u bit-bissima dejjem tilab fuq xufteha. Ma l-ewwel daqqa ta' għajn illi tal il-ċensu intabaħ illi dak iż-żagħżugħ kellu talent u ħila u rieda qawwija biex iwettaq ħwejjeġ kbar. Bnedmin bħal dak kienu għal qalb Napoljun u kien jaf kif jinqeda bihom għalhekk u minnu fih qabad jitkellem miegħu bl-akbar ħerqa u mid-dera kienu qegħdin jitħattu fuq xi ħaġa ta' reqqa għax bil-qajla l-qajla Napoljun, Dolomieu u Barbara tqanqlu minn nofs is-sala u resqu lejn tieqa mitlufin f'diskursata serja. Is-Sinjura Bettina filli kienet qiegħda tiddandam ma' ġenb Napoljun u filli sabet ruħha waħedha instarmet, infuskat f'demma u marret fil-ġenb mitlufa qalb il-mistednin l-oħra. Tat ħarsa jew 2 minn taħt lejn Censu Barbara u kieku l-ħars tal-ejra u mibeda kien jagħmel id-deni. Kieku dak iż-żagħżugħ kien jinstabad mejjed fl-art. Dik il-lejla li kienet bidiet fewġa ta' risq u għena għas-Sinjura Bettina spiċċat b'kedda ta' mrar u niket għal dik il-mara ambizzjuża u koll għal Fransina illi qalat mhux ftit ċanfir minant is-Sinjura tagħha. Xiġrali kif huwa għali wiċċi l-art dak Censu Barbara wara dak kollu li għamilt miegħu. U kif saħlu jasalek marajr f'Pariġi u jitħallat ma' Marja Karolina Napoljun innifsu. Sinjura, stabar, daqshekk ma ġara xejn. X'ma ġara xejn, Fransina? Ma ġara xejn għalik, għaliex għalik kollox jgħaddi. Dan kollu ħtija tiegħi. Iva, kollu jien ġibtu bidejja stess. Dak kien fqir ta' ħabs u salvajtlu ġildu.
ma kienx waqt, le, ma kienx waqt illi ħalistu minn il-ħabs ta' Santa Elmo dak, jien stess naħdi, jien il-ħtija tal-għajb li ħaddejt minnu xwada din, kif baxxini qoddim Napoljun u qoddim dawk in-nies nobli kollha. Għaliex dawn il-kedeb ma joddux għalik, isma' milli qed ngħidlek jien u stabal, Sinjura. Ma kif? Kif tridni nistabar? Kif tridni nistabar? U ma' min? Ma' min għajdli? Miegħek? Int bqajt isek waħda ċassata bħal waħda tistenna l-bajtra taqaf ħalqek. Jien, Sinjura, imma jien xiltni nagħmel bil-kenna f'nitkellem bil-Franċiż, aħseb wara anke tkixxift li dwar il-mixja tiegħu fil-palazz. Stajt ġejt tarrafni x'in kien wasal il-palazz ma' Marja Karolina. Inti hemm kont? Għall-inqas kont inħejji ruħi għal dak li kien ġej ma' wiċċi. Kont għall-inqas nara kif nilqa' ruħi. Mhux tan il-biki ma li rajtu hemm ras ma' Napoljun. Stabar isma' minni. Rid l-art tiblani dak il-ħin. U nistħajjel illi kien hemm min intabaħ bil-qrusa ta' wiċċi. Fejn għall-mera? Hemm mara ħares lej wiċċi fil-mera. Ara x'wiċċ għamilt. U le, Sinjura, dak int qed taħseb hekk. Waħdi ma nistax nissokta nissilet ma dawn l-edewa kollha u jaħasra kull ma qed nagħmel u għal-Malta. Għal-art twelidi. Iva veru, imma ħanajdlek, Sinjura, nistħajjel li hu wkoll għandu l-istess sanijiet f'moħħu. Le, xiġifieri, Fransina, jiġifieri għalik ma jfisser xejn illi Napoljun wara aktar ħerqa li jiltaqa' ma' ċensu Barbara milli miegħi. Ma jfisser xejn għalik, Fransina. Le, imma xiġifieri imma ċensina, intu kol se toħodha miegħi, intu kol dart kontrija, Mur minn qudiemi, mur f'kamartek ma rridx narak iżjed, mur. Il-ħwejjeġ, Sinjura, il-ħwejjeġ, ma tridniex naħ il-ħwejjeġ minn. Issa naħjihom waħdi, għandi qalb, mhux niżagħhom, mhux naħjihom minn fuqi ma nqatta'hom inċarrathom minn fuqi. X'ġrali u x'ġrali lejla, x'ġrali. Taċċak, issa ngħinek jien, ejja stabar, ejja ħalli f'idejja, ejja ħalli ngħinek jiena tinżajja hekk. Bosta nies kienu ilhom ibernu u jawru biex jiftħu t-triq minn Franza għal Malta. U f'dik il-lejla tal-festa fit-Tuileries, qalb il-ferħ u l-allegrija, Napoljun mett l-ewwel pass f'dik it-triq imwera. Fil-jiem ta' wara saru bosta laqat bejn membri tad-direttorju, ġenerali, kapijiet u kospiraturi biex iħejju pjan kif jaħtfu l-Malta minn idejn il-kavallieri. Iċ-ċittadina Bo, illi kien mar Malta bil-moħbi biex jiġbor l-aħbarijiet, ma reġax lura lejn Pariġi għax kien waqa' priġunier tal-Ingliżi. Imma dawk il-kapijiet u kospiraturi kellhom tarif tajjeb mill-aġenti tagħhom f'Malta. Għall-ewwel is-Sinjura Bettina u ċensu Barbara, it-tnejn kellhom sehem f'dawk il-laqat għax huma setgħu jagħtu ħiel ta' fejda dwar il-qagħda f'Malta. Imma wara ftit is-Sinjura Bettina bdiet issib ruħha bħal imġemba, għalkemm l-oħrajn baqgħu jżelu biha u jistidnu għal ballijiet u festi u jagħmlula l-komplimenti kollha. Ma dana kollu ċensu Barbara kull ma jmur kien aktar jindies ma' Napoljun u ma' dawk ta' madwaru. Dak iż-żagħżugħ ambizzjuż, kellu ħabta jmur mal-kbarat u kien jaf jiddeffes biex jidħol u jsir ta' ġewwa fejn jaqbillu. Barra hekk, ix-xorti kienet laqqatu ma' Marija Karolina, illi kellha seta' kbira fuq ħuwa Napoljun. U dik il-għaxqa ta' ġmiel ma ħabirkitx ftit biex tollil dak il-paladin Malti fajnejn dak il-ġeneral famuż.
Ġwakkinu Murat li kien bniedem faħħari, għalbieni u sinċir, ukoll inġibet lejn ċensu Barbara u billi f'kollox kien jaqbel mal-għażiża tiegħu u wkoll fenda kelmtejn f'ħinhom u f'waqthom b'risq iż-żagħżugħ Malti. Fuq hekk ċensu Barbara sab ruħu mill-qoħ minn Napoljun, miġjub mill-ogħla kapijiet u mismuħ fil-laqat fejn kienet qiegħda tintiseċ ix-xibka għal Malta. Minnaħa l-oħra, is-Sinjura Bettina kienet tinfena f'demma, għax minkejja ta' kemm kien qabeż għaliha u faħħara ċittadin Dolomieu, hi baqgħet imwarba u l-irjus tal-gvern għajla kienu jagħtu widen tagħha. Dik il-mara nobli li kienet imdorja tgħix fost it-tifħir u l-qadi ta' kulħadd ma setax iġerraħħa dik il-bruda. Hi kellha demm biżżejjed biex tinduna bil-ħarira illi kien imexxi kontra tagħha ċensu Barbara, dak il-bniedem illi kienet ħelsitu minn il-ħabs ta' Sant'Elmu. Dak iż-żmien hi kienet qabżet għalih għaliex kellha frasa li għad tinqeda bih biex jaqdiha fil-maniġġi tagħha. Imma meta għarfet li dak il-ħawadi mhux biss ma qdiex iżda kien qiegħed iħabbrek biex iwarrab għajnejn Napoljun minn fuqha u jaqlibhom għal fuqu, dik is-sinjura ambizzjuża xtaqet teqerdu mid-dinja. Imma x'seta tagħmel hi meta dak id-deffusi kien imħares mis-seta ta' Napoljun u niesu. Minnaħa tiegħu dak l-intriganti kien jaf li Sinjura Bettina ma kienx ser tħalli onqa taħt man-nar għalih li kien minn għaliha kienet tirrovinah jew teqerdu u seta' jobsor illi sakemm dik is-sirena ddum f'Pariġi tibqa' taħmi minn taħt biex jitelliflu xortih u ġibu fix-xejn. Għalhekk u ħaseb ura li jkun aħjar għalih jekk jeħles minn dik ix-xewka u jbeda minn Pariġi. U bis-saħħa tal-ħbieb tiegħu Marja Karolina u Ġwakkinu wasal għat-tir ta' moħħu. Ftit jiem wara li Sinjura Bettina waslilha messaġġ li l-Ministru tal-Iran xtaq ikellimha. Charlie Maurice de Talleyrand-Périgord, bniedem għaref u setan, kien konsillier fidel ta' Napoljun, li mbagħad għamlu Ministru tal-Imperu. Is-Sinjura ħasbet li dak il-kbir kien bata liha biex ikellimha dwar il-kwistjoni ta' Malta u ferħet mhux ftit għax derilha illi kienu ġew bżonna. Marret bla telf ta' żmien f'Saint-Cloud fejn laqgħuha bil-qima u bla ma ħallewha tistenna fl-antikamra daħluha minnu fih fl-uffiċċju tal-Ministru tal-Iran. Dan qam minn wara l-iskrivanija fejn kien qiegħed jikteb u mar jilqaħħa bidejh it-tnejn. Ġibet siġġu tal-ġilda ħdejn l-iskrivanija u stedina toqgħod fuqu. Imbagħad bidbissima fuq xufteħ għalilha: Sinjura Bettina, aħna fid-dmir illi nibqgħu nafulek għal kull ma milt għalina f'dik il-gżira ta' Malta. Ix-xewqa tiegħi illi ħut il-Maltin jaħelsu mill-madmad illi jinsabu fih u jissetqu fil-ħelsin illi taf ix-xerret il-ħakma Franċiża. Il-ħakma Franċiża timxi wara l-armata Franċiża. U dik l-armata tmur fejn joħodha Bonaparte. Qalet is-Sinjura Bettina bil-ħeġġa. Ix-xewqa ta' dak il-ġeneral li jiftaħ it-triq għal-ħelsien bla ċarċieħ ta' demm. U għalhekk aħna namlu minn kollox biex inlestulu t-triq ħalli fejn imur il-poplu jilqgħu bħala ħabib u ħellis mhux bħala għadu. Qal il-Ministru fil-waqt illi ta' ħarsa illi tfisser fuq is-Sinjura Maltija. Din urriet li fehmet għalkemm ma qalitx kelma. Aħna nafu bil-ħidma li qiegħda ssir f'Malta biex meta jasalu l-waqt il-poplu jerfa' rasu jmitt idejh biex jikseb il-ħelsien. Napoljun nifsu qiegħed jaħseb dik il-gżira u jaf
jaf jiswew il-ħbib li għandu hemm. Għall-isem ta' Napoleon, is-Sinjura Bettina mliet sidira bin-nifs u dawl ta' għena dar jiddi fi ħbub għajneha. Mela dak il-ġenju tal-aġeb kien qiegħed jgħodda mal-ħbieb tiegħu. Napoleon għandu f'Malta ħbib illi jaqbżu fin-nar għalih. Qalet dik il-partitarja b'entużjażmu kbir. U inti waħda minnhom. Żied jgħid il-Ministru blaħen ta' wieħed li jaf x'qiegħed jgħid. Bħali hemm oħrajn. Is-sokta tajt is-Sinjura fil-waqt li qalbet għajnejha f'ħarsa sfieqa u bex qed fomma fit-bissima ħelwa, donna biex tħajjar lil ieħor jistqar li bħala ma kien hemm ħadd. Allum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu is-slim. Għadkom kemm smajtu sil toħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.